Il-petrol u d-diesel olew b'5 ċenteżmi u l-Gvern Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li ma kellix taqsam mas-suġġett prova jsib skuża għalfejn għamel din iż-żieda. F'risposta għad-domandi mill-ġurnalisti, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn prova jsib skuża għall-Gvern dwar din iż-żieda u qabbel il-prezz tal-petrol u d-diesel illum ma dak li kien waqt il-kriżi tal-prezzijiet taż-żejt fl-2013 meta sploda l-prezz internazzjonali taż-żejt. Meta wieħed jara il-politika rigward il-prezzijiet tal-fuel, il-punt kollu li wieħed irid iqabbel il-politika li qed jimxi biha dan il-gvern komparata mal-politika li kienet iddikjarata u kien jimxi biha gvern nazzjonalista qabel l-2013. Però wieħed jistaqsi x'kienet ir-raġuni li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn ħarab milli qabbel il-prezz internazzjonali taż-żejt kif inhu llum ma' dak li kien 5 snin ilu. Il-prezzijiet internazzjonali taż-żejt illum u dak ta' $71 Amerikan il-barmil, filwaqt li fl-2013 il-prezz kien ta' $109 Amerikani il-barmil. Jiġifieri, il-prezz totali llum u irħas b'35% fil-prezz taż-żejt. Min-naħa l-oħra, il-prezz tad-diesel u l-petrol illum u irħas b'medja ta' 12%. Dan hekk kif fl-2013 id-diesel kien 17 ċenteżmu ola u l-prezz tal-petrol kien ta' 15 ċenteżmu ola. Dan ifisser li hemm diskrepanza ta' 23% bejn il-prezz taż-żejt u l-prezz tal-fuel li qed jinbih lill konsumatur Malti. Għalhekk wieħed jistaqsi fejn qed imorru dawn id-differenzi.